mhux tas-soltu, biex infakru l-mewt tal-mulej. Huwa bħalissa li Ġesu minn fuq is-salib ħareġ l-aħħar nifsijiet tiegħu biex rat ruħu lill-Missier għall-fidwa tagħna l-bnedmin. Il-Knisja minn dejjem ħadet ħsieb tfakkar din il-ġrajja b'solennità kbira. Illum ma jsirx qudies. It-tqarbin isir biss fil-liturġija fil-Knisja u bħala vjatku lil-morda. Il-liturġija hija mqasma fi 3 partijiet. Il-liturġija tal-kelma twassilna ir-rakkont tal-passjoni skont San Ġwan. Imbagħad flimkien inresqu quddiem il-Missier it-talbiet universali u wara issir l-adorazzjoni tas-salib. X'ħin din tispiċċa, il-koll mistiedna biex nieħdu sem mill-ġisem u d-dem tal-mulej fit-tqarbin. Nitolbukom biex kemm jista' jkun matul din il-liturġija inżommu skiet u l-ġabra biex nidħlu iktar fl-ispirtu tal-ġrajja li qegħdin niċċelebraw. Issa nqumu bil-wieqfa, nilqgħu fostna lis-saċerdoti li jidħlu fostna fi-skiet u kif jaslu qrib l-artal jimteddu b'wiċċhom mal-art bħala sinjal ta' qima u aħna ninaqdu magħhom u fi-skiet ninżlu għarkubtejna. Jekk jogħġobkom niżlu għarkubtejna fi-skiet.
inqumu bil-wieqfa għat-talba li tiftaħ din il-liturġija. U Alla, bil-passjoni ta' Kristu ibnek u sidna int qritt il-mewt li uritna minħabba l-ewwel tnub. Aħna l-koll li tnissilna minn Adam. Għatina li nsiru bħal Kristu biex kif ilbisna ġbija tal-bniedem tal-art li minnu tnissilna skont in-natura, hekk ukoll bil-qdusija tal-grazzja nilbsu ġbija tal-bniedem tas-sema bi Kristu sidna. Amen. Il-profeta Iżajja jara lill-Messija dak li kellu jitbaxxa u jsofri l-umiljazzjoni biex bit-tbatija tiegħu ifiqu dawk li ħarsu lejh. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-risq, jintrefa, jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna indexu minnu għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem, u s-sura tiegħu ma kontx tqisa ta' bniedem, hekk għad jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu s-slaten jalqu ħalqhom, għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmit u jifmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u imwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mard. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa fuqu l-mard tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-koll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu u l-mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Ħaqruh u hu qat għalihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf maħut għal qatla u bħal naġa imbikma f'mit min iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva, għaġtuh mill-art tal-ħajjin, minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub, u tawh qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh, għalkemm għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-mulej oġbu jaksu bil-mart tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni huwa qatt jara nisel u jtawwa l-jiemu u r-rieda tal-mulej isseħ bih. Wara d-batija tiegħu qatt jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin għaliex hu offra ruħu għall-mewt u kien magħdud mal-midinbin. Hu li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-midinbin.
Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm 30 li ser nitolbu flimkien talbu Ġesu fil-mument tal-agonija tiegħu fuq is-salib. Inkantaw flimkien il-kelmiet Missier nerħi ruħi fidejk. Missier nerħi ruħi fidejk. Flimkien. Missier nerħi ruħi fidejk. Fik mulejjen nistken ma jkolli għatax nirex. Fil-ġustizzja tiegħek salvani, fidejk jien nerħi ruħi, inteħlisni mulej Alla tas-sewwa. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Minħabba l-dewwa tiegħi kollha jien sirt ħaġa ta' mini kazbara. Jitwerru l-ġirien tiegħi u min jafni jibża minni. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni. Insewni bħal wieħed mejjed, sirt bħal ġarram kisra. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk hija xortija, eħlisni min itledewwa, min id-dawk li jaħduha kontrija. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Uri d-dawl ta' wiċċek lil-qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni. Jissaħħu qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Flimkien? Missier nerħi ruħi fidejk. Missier nerħi ruħi fidejk. L-awtur tal-ittra lill-Lut jgħidilna li Kristu huwa dak li bl-ubbidjenza tiegħu eret il-mewt tagħna u tagħna l-opportunità li nsiru mill-ġdid u li Alla. Din hija meditazzjoni mill-aktar xierqa għal dan il-jum tal-mewt glorjuż ta' Kristu. Nisimgħu it-tieni qari. Ħuti. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti. Meta ħna għandna l-qassis il-kbir, li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħenoli u bidmuh lil dawk li seta' jisalvawh mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. L-Evanġelju ta' San Ġwan jirrakkonta il-passjoni ta' Ġesu b'mod differenti mill-Evanġelisti l-oħra.
Huwa jurina kif Ġesu wara li jaċċetta minn idejn il-missier dak li kellu jgħaddi minnu jirbaħ fuq kull sitwazzjoni u fuq kulħadd. Sa fuq is-salib Ġesu huwa s-sultan li rebaħ id-dnub u l-mewt u id-dinja. San Ġwan jurina kif meta ntrefa l fuq mill-art Ġesu ġibet lil kulħadd lejh. Nitħejjew billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam man-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda, dak li jittradih, kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġemma soldati u xi għases mingħand il-qassisini l-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom Lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh. Lil Ġesu ta' Nażaret. U qalilhom Jiena hu. Ġuda dak li tradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu huma resqu lura waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu? Raġa staqsihom huma qalulu Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmon Pietru kellu sejf siltu u darab lil qaddej tal-qassisi l-kbir u qatalu barra u idintu l-lemminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru Erġa' daħħal is-sejf lan tiegħu. Forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-għases tal-lut qabdu lil Ġesu rabtuh. L-ewwel ħadu ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassisi l-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li tapar lil-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut tal-poplu. Xmon Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitħla tal-qassisi l-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassisi l-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien mitħla tal-qassisi l-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru Int m'intejx ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U weġiba Le, minniex. Il-qaddejja u l-għases kienu kebsu n-nar mill-faham għax kien il-bart u għadu hemm masħana u Pietru wkoll qatt magħhom masħana.
Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallimt dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha. Bil-moħbi ma jċejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semowni xettilhom u ma jafu xed. Kif qalek, wieħed mill-asses li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu: Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: Jekk jien qed xi ħaġa mhix sewwa, urini fejn. Imma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' jdejk fuqi? Imbagħad għandna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa il-qassis il-kbir. X'mun Pietru mela kien qiegħed hemm ma' sħana u qalulu: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli tiegħu? Imma xi ħadd qal: Le, minniex. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal: Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien. Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih idden is-serduq. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa għall pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitnizzu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: Li kieku dan ma kienx raġel ħażin, aħna ma konniex nagħtuh f'idejk. Pilatu qalilhom: Ħuduh intom u ġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-Lut qalulu: Aħna m'għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu raġa daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti s-sultan tal-Lut? Ġesu wieġbu: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok? Jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-ases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-Lut. Ma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela inti sultan? U Ġesu wieġeb: Int qiegħed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu: U l-verità x'inhi? Kif qal dan reġa' ħareġ quddiem il-Lut u qalilhom: Jiena ma nsib ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għid. Tridu ngħix neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu: Mhux lil dan imma lil Barabba. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niġġu kuruna tax-xewk u qadiwejlu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin qudiemu jgħidulu: Islim għalik, ja Sultan tal-Lut. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, libes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom: Araw, hawn hu l-bniedem. Xirrawh, il-qassisin il-kbar u l-ases bdew jgħidu jgħidu: Salbu, salbu. Pilatu qalilhom: Ħuduh u salbuh intom. Jien ma nsib ebda ħtija fih. Il-Lut weġbuh: Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu binalla. Meta sema dan Pilatu aktar baża. Raġa daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu: Int, mnejn int? Imma Ġesu ma wieġbu xejn, għalhekk Pilatu qallu: Lili ma tkellimx, ma tafx li jiena għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta insalbek? Ġesu wieġbu: Ma kien ikollok ebda seta fuqi kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk minn tali li fidejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il-qudiem Pilatu beda jfittex kif jeħilsu.
imma il-lut issuktaw jgħidu jgħidu Jekk teħles lil dan tiksira ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed jaħodha kontra Ċesari. Meta semagħhom jgħidu dan, Pilatu ġab lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sejdja għolja fil-post imsejjaħ li Tostrotos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-ħejja tal-għid għal ħabta tas-sitzija. Pilatu qal lil-lut, Arawh is-sultan ta'kom. dawk infexxu jgħidu. Għal-mewt, salbu. Pilatu qalilhom, Jien se nsallab lis-sultan ta'kom. imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar tawlhom fidejhom biex isalbuh. U huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kidba qrawha ħafna Lut għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grek. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu, Ma kienx imissek tikteb is-sultan tal-Lut, imma dan qal jiena sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb, Issa li ktibt. wara li salbu lil Ġesu. Is-soldati ħadu lil biss tiegħu u qasmuh f'erba', sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minn suġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejnietom u qalu, Ma nqattawiex, iżda nitfgħu x-xorti għalija u lil min tmiss jaħodha. dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ħwejġi qasmu bejnietom u għalli l-biss tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu, Mara, hawn u ibnek, imbagħad qal lid-dixxiplu hawn jommok. u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-iskrittura qal, Għandi l-aċ, kien hemm bieqja mimlija bil-ħall u ma xarbu sponza bil-ħall waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħa il-ħall qal, kollox u mitmum. imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-ħejja tal-għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-sibt l-isma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-isma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed illi kienu imsalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġamejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom il-kol temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jkissrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-iskrittura li tgħid huma tiħarsu lemm min nifdu.
Wara dan, Giuseppe minn Arimatea li kien disċiplu ta' Ġesu bil-moħbi għax kien jibża mill-lut, mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġieħu għal-ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu bil-lejl. Ġab miegħu taħlita ta' mmorr u sabbarra tiżen xi 100 libra. Daw it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbawh bil-faxex tal-għażel bil-fwejja kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġinien u f'dan il-ġinien kien hemm qabar ġdid illi fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm għedu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir ila Kristu. Il-lum bot partikolari, il-lum lejla, għanda ta' kumpanjana b'qawwa kbira, espressjoni li jeħtieġ nozzu fil-qalb tagħna, nozzu sew f'qalbna. Miet għalija. Miet għalija. Tanti ħobni li miet għalija. Ew nħalluha tinżel fil-fond ta' qalbna, qawwa kbira. U nħalluha tkellimna din l-espressjoni. Ma fintejt ix-xien din jgħidha San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu. Miet għalija. Miet għal dnubieti. Miet biex ma jpattilejx tal-ħażen tiegħi. Bħal dak jew dik il-persuna li inti tweġġa' f'ħajtek u ma tirritaljax. Tieħu fuq qadbatija il-konsegwenzi tal-ħtija tiegħek mingħajr ma tirrinfaċċalek xejn lura. Mhux għax tibża minnek, mhux għax mhix kapaċi, mhux għax timida, imma sempliċement għax tħobbok. U lanqas biss tabbejk bis-sofferenza li qedbati minħabba fik. Lanqas biss issemmijielek. Anzi, meta tħares lejk bħarsa ta' ħnina u bħarsa ta' mħabba. Dan hu li qed niċċelebraw illum. Dan kollu jseħħ f'kuntest ta' vjolenza li ma bħala. U għal kull tip ta' vjolenza ta' Ġuda, is-soldati, madwar 800 soldat imorru jiġbru lil Ġesu mill-ġinien ta' żebbuġ. Anna, Kajfa, Pilatu, l-4 soldati li akkumpanjawh, Pietru, kollha kemm huma jirċievu minn għandu ħaġa waħda, imħabba. Għanna f'din il-ġrajja li għadna kif smajna, il-laqa jiltaqgħu flimkien l-imħabba infinita, l-imħabba per eċċellenza u l-vjolenza inaudita, il-vjolenza li ma bħala. Jiltaqgħu flimkien u r-riżultat x'ikun Ġesu imsallab. U għalhekk illum aħna bħala Knisja niċċelebraw mewt. Xi ħaġa stramba, tiċċelebra mewt. Tifraħ minħabba f'mewt.
Tantu hekk illi l-liturġija ssejħilha tifkira tal-mewt glorjuża ta' Ġesu. Niċċelebraw il-mewt tas-sultan tagħna. Pilatu jgħidlu hawnhu l-bniedem, hawnhu s-sultan tagħkom waqt li jtellgħu fuq it-tron tiegħu. Dan hu l-bniedem ta' veru, dan hu s-sultan ta' veru. Min hu l-bniedem ta' veru? Min hu l-bniedem qawwi? Min hu l-bniedem f'saħħtu? Min hu l-bniedem matur? Hawn hu l-bniedem. Dak il-bniedem li kapaċi jieħu fuqu id-tbatija li tiġi mill-aggressività u mill-prepotenza tal-oħrajn u għax iħobb u biex iħobb ma jirrispondix lura. Kemm hu kbir il-mulej Alla tagħna, kemm hu kbir Ġesu, kemm għandna għalfejn inkunu kuntenti, ferħanin li aħna dixxipli ta' dan il-bniedem. Maħniex dixxipli aħna ta' sħaħar, maħniex dixxipli ta' nies artifiċjali u nies li huma superumani, imma dixxipli ta' bniedem ta' veru, bniedem matur. U dan huwa wkoll il-bniedem il-bniedem realizzat, il-bniedem li jirrealizza isir jagħmel sultan minnu nnifsu mill-umanità tiegħu, jirrealizza lilu nnifsu billi jingħata għal ħaddieħor, jingħata għall-oħrajn. Jew nitolbu lill-mulej issa jmiss it-talbiet il-kbar tal-Knisja. Jew nitolbu lill-mulej f'dawn it-talbiet għad-dinja kollha. Hija aħbar tajba mhux għalija, mhux għalik jew għalina biss, imma għad-dinja kollha kemm hi. Għandha bżonn id-dinja tagħna bniedem bħal dan, bniedem li ġie biex jingħata kontinwament. Imbagħad aħna wkoll wara t-talbiet tal-Knisja u t-talbiet tagħna nagħmlu att ta' adorazzjoni tas-salib. Naduraw is-salib ta' Ġesu, naduraw dan l-istejl ta' ħajja, naduraw dan il-mod kif ngħixu. U allura f'dan il-mod, f'din l-imħabba infinita, tagħmel sens anki d-tbatija żgħira jew kbira tagħna. Id-tbatija żgħira jew kbira tagħna mhix għajr mezz biex aħna inħobbu, biex aħna ninataw. Is-salib tiegħek, is-salib tagħna u dak il-post, dak il-mument fil-ħajja tagħna, fl-istorja tagħna fejn aħna maħniex fil-kontroll, fejn aħna ma nikkontrollawx. U r-reazzjoni tagħna tista' tkun jew disperazzjoni. Id-disprati għax ġratilna xi ħaġa li ma kellix tiġri f'ħajjitna. Jew inkella telqa fiduċja f'idejn il-Missier, għottja tagħna nfusna, att ta' mħabba flimkien ma' dak ta' dan il-bniedem, ta' dan ir-re, ta' dan Ġesu li ġie propju biex isalvani. Miet għalija, għalhekk miet għalija. Miet għalija għax dawwalli ħajti, idawwalli l-istorja tiegħi. Saħansitra ġabar u ta' sens anki l-ħtijiet tiegħi, lill-prepotenza tiegħi, lill-aggressività tiegħi, għax dawk inħarqu, infnew, intfew fl-imħabba infinita tiegħu. Issa ser resqu quddiem il-Missier it-talbiet speċjali
għal diversi kategoriji ta' bnedmin. Hija talba li sa minn żmien twil ilu issir faqda sħiħa mal-iben li taħajtu għad-dinja. Nitolbu għall-Knisja. Nitolbu ħuti Jeżis għall-Knisja Qaddisa ta' Alla biex il-mulej Alla tagħna jagħtiha s-sliem, jaqqada u jħarisha fid-dinja kollha. U lilna jagħtina ħajja ta' kwiet u paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal Papa Franġisku. Nitolbu wkoll għal Papa Franġisku biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala isqof iħarsu u jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, li l-ħaq tiegħek u s-sies tal-ħolqien kollu, fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna, ħares bit-tieba lil Papa Magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lil poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħdan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal fidili kollha ta' kull ordni. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna Anton, għall-isqfijiet u l-presbiteri u d-djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispirtu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi l-ġisem kollu tal-Knisja. Għati widen għat-talbhom li tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal katekumeni. Nitolbu wkoll għal katekumeni tagħna biex il-mulej Alla jħenna lihom u jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubietom bil-mamudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda, qawwi l-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna, għatihom twelid ġdid bil-mamudija u l-aħħom fost l-uliet adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għall-għaqda tal-insara. Nitolbu wkoll għall-ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabbirku għall-verità u jiġmagħhom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil uriedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek. Aqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'mamudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għall-Lut. Nitolbu wkoll għall-Lut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lil Abraham u l-nislu, ilqa' bit-tieba t-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal dawk li ma jemnux fi Kristu. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbu għal dawk li ma jemnux fi Kristu imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek
U li aħna nħobbu dejjem iżjed lil xulxejn u nfittxu li nifhmu sewwa l-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal dawk li ma jemnux f'Alla. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċiera ifittxu dak li hu sewwa u jistħoq ilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel li l-koll kemm huma minkejja tfixkejl u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifhmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna jmexxi l-fehma u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tiba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jigvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja, mod speċjali Israel, Myanmar, l-Ukrajina, ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għall-imġarbin. Nitolbu ħuti eżies lil Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull talim qarrieq, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll l-irbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, ireġġa' lura lil min mbiet minn daru, lil morda iroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġ tal-imniktejn, qawwa tal-imħabtejn, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Edin naraw li ċ-ċelebrant jinżel ħdejn il-bib tal-Knisja biex minn hemm iġib is-salib u fi 3 darbiet iħabbrilna u jurina l-għowda li fuqha ġie msallab is-Salvatur tagħna biex jaqgħadna mill-ġdid mal-missier. Alla tant ħabna li tal l-ibnu l-waħdini. Kull min jemmen fih ikollu l-ħajja. Bħalma l-poplu ludi ħares lejn is-serb tal-bronz magħmul minn Mosè u fiq, hekk ukoll aħna ser inqimu s-salib l-għowda tal-fidwa tagħna. Għal kull tħabbira tas-salib ninżlu għarkubtejna waqt li nwieġbu billi nkantaw flimkien. Araw l-għowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna fis-skiet f'adorazzjoni lejn is-salib.
Inqumu bil-wieqfa. Araw il-għoda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna fiskiet f'adorazzjoni lejn is-salib. Inqumu bil-wieqfa. Araw il-għoda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna fiskiet f'adorazzjoni lejn is-salib. Inqumu bil-wieqfa. Issa li ġejna murija s-salib li fuqu ġie msallab Ġesu, se nersqu lejh u bil-qima kollha imbusuh. Se nitilgħu bħalma nitilgħu fit-tqarbin. L-ewwel jersqu s-saċerdoti u l-abbatini, imbagħad dawk li qegħdin fil-korsija u wara joqorbu tal-ġnub. Inħallu l-għaxers imexxuna.
Issa is-salib jitpoġġa fil-għoli fuq l-artal bejn żewġ xemat. Illum jixraq li għalkemm ma jkunx hawn il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija fit-tabernaklu, b'sinjal ta' qima x'ħin ngħaddu minn quddiem is-salib nagħmlu ġenuflessjoni. Minn hawn ftit ieħor se jinġib is-sagrament biex ilkoll inkunu nistgħu nitqarbnu bil-ġisem u d-dem tal-mulej. L-altar illum jintrama bl-aktar mod sempliċi u jsir ir-rit ta' tqarbin. Sadattant nistennew fi skiet fil-waqt li jsiru t-tħejjijiet li hemm bżonn. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrid, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejja. It-qarbin se jsir bħas-soltu quddiem l-artal, fin-nofs u fil-ġnub. Jekk joġobkom inżommu l-ordni u l-ġabra u nitqarbnu fl-iktar post qrib ta' fejn ninsabu.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek taħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Xieraq illi din il-klima ta' ġabra u ta' riflessjoni nżommuha issa li tintemm di ċelebrazzjoni, inħallu l-Knisja fis-skiet u fil-ġabra u anke daw kollha li sejrin jieħdu sehem fil-proċessjoni. Inqisu li din tkun azzjoni li tkompli din il-ġabra u r-riflessjoni li jgħixna flimkien waqdin iċ-ċelebrazzjoni. Fis-sitta tibda ħierġa il-proċessjoni. Imbagħad eventwalment għada nirrakkomandaw sawma ta' stennija matul il-ġurnata. Fis-7:30 ta' filgħodu jkun hawn it-talb tas-salmi u fit-8 ta' filgħaxija l-akbar ċelebrazzjoni għalina l-insara. Kif tindunaw iċ-ċelebrazzjoni tal-lum bħal dik tal-bieraħ ma talaqx għaliex tkompli għada. Ma nħallux lil Ġesu fil-qabar imma nkunu miegħu anke u ngħaddu miegħu mill-mewt għal ħajja l-ġdida tal-qawmien. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, b'tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġ, qawwieħ fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.